Il-ħidma tal-Partit Nazzjonalista favur persuni b'diżabilità ma jaqta' xejn. Bil-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech jagħmel żjara f'Dar l-Arka f'Għajnsielem fejn iltaqa' ma' qdiet edukaturi, ġenituri u NGOs li jaħdmu ma' persuni b'diżabilità f'Għawdex. Matul iż-żjara Bernard Grech sema' l-ilmenti ta' dawk preżenti dwar in-nuqqas ta' attenzjoni mill-Gvern attwali għal persuni b'diżabilità, b'mod speċjali fir-rigward tal-inklużjoni u l-appoġġ għall-ġenituri, fejn assigura li Gvern ġdid Nazzjonalista se jkun impenjat biex jindirizza dawn in-nuqqasijiet u joħloq futur aktar inklusiv għal persuni b'diżabilità f'Malta u Għawdex. F'kumment ma' Net News, Bernard Grech qal li matul iż-żjara tiegħu sema' mill-qrib l-isfidi kbar li qed jaffaċċjaw il-persuni b'diżabilità u l-familji tagħhom, b'mod speċjali dawk li qed ifittxu servizzi essenzjali, fejn irrimarka kif fis-snin li għaddew is-sistema marret lura ħafna u għad hemm ħafna xi jsir biex jiġu indirizzati dawn id-diffikultajiet. Jidher ċar minn dak illi jiena ġejt infurmat għal darba oħra illi f'dawn l-aħħar snin is-servizzi komplew imorru lura u jfisser illi hemm bżonn ħafna xi jsir. Żgur illi fil-waqt illi nifhem li l-Ministeru ta' Għawdex għandu ħafna fil-platt tiegħu jidher li m'hemmx irrieda politika illi jindirizzaw imma wkoll illi jagħtu soluzzjonijiet fejn jidħol problemi varji, sfidi varji fil-qasam ta' diżabilità u l-inklużjoni. F'dan is-sens allura Gvern ġdid Nazzjonalista mhux biss ħajkun qiegħed jagħti priorità lil Għawdex, però se jkun qiegħed jagħti priorità kbira lil persuni b'diżabilità għaliex aħna għalina kull persuna għandha l-valur tagħha u kull persuna għandha dritt illi tirnexxi u li jkollha l-kwalità tal-ħajja illi jixrela. Dar Arka tipprovdi servizzi essenzjali għat tfal u żgħażagħ b'diżabilità kif ukoll għajnuna speċjalizzata għal tfal awċin bl-awtiżmu li qabel kienu jkollhom jivvjaġġaw lejn Malta għal dawn is-servizzi. F'din il-faċilità wieħed jista' jgawdi minn numru ta' servizzi fosthom pixxina, ġakuzzi u kamra sensorja, faċilitajiet li jgħinu fit-terapija u l-iżvilupp ta' tfal u żgħażagħ b'diżabilità. Il-ħidma tal-Kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech fost l-awċin se tkun qed tilħaq il-qofol tagħha bid-dialogu fil-Pjazza tax-Xara ħdejn il-Mentħena ta' Kola il-ħadd 15 ta' Diċembru. Għal din iż-żjara l-Kap tal-Partit Nazzjonalista kien akkompanjat minn Mary Grech flimkien ma' Shadow Ministers Alex Borch u Graziella Gallia.